Fil-programm dis-setta sibt li għadda Franco De Bono ddikjara li huwa għandu l-appoġġ tal-Prim Ministru biex fl-elezzjoni ġenerali li jmiss ikun kandidat mal-Partit Nazzjonalista. Prim-Ministru huwa favur li nkun kandidat. Madankollu 72 sija wara permezz ta' storja fil-ġurnal The Times kelliem mal-Partit Nazzjonalista qal li l-Prim Ministru jiġħad b'mod kategoriku id-dikjarazzjoni ta' Franco De Bono. Il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista fakkar fil-kundanna min-naħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront ta' De Bono u qal li membru parlamentari li jivvota man-naħa l-oħra ma jista' qatt jiġġustifika ruħu mingħajr ma jkun hemm il-konsegwenzi. The Times state li l-implikazzjoni hija illi waħda minn dawn il-konsegwenzi tista' tkun illi Franco De Bono ma jitħallix jikkontesta l-elezzjoni ġenerali illi ġejja. Madankollu f'reazzjoni immedjata Franco De Bono qal li huwa jibqa' jsostni dak li ddikjara f'dis-sett. Saħaq illi meta huwa tkellem mal-Prim Ministru Lorenz Gonzi dwar il-kandidatura tiegħu fl-elezzjoni ġenerali li jmiss, il-Prim Ministru wieġbu illi huwa kien favur li jerġa' jikkontesta l-elezzjoni u talbu biex imur jagħmel il-home visits. Franco De Bono jgħid li l-Prim Ministru għamillu biss kundizzjoni waħda biex jerġa' jitħalli jikkontesta l-elezzjoni ġenerali, dik li attakka lill-Partit Laburista. De Bono jżid li meta wara l-programm dis-sett huwa tkellem mal-Prim Ministru qallu illi kien attakka l-mozzjoni tal-Partit Laburista dwar Richard Kakija Caruana, Gonzi wieġbu illi irid iktar attakki kontra l-Partit Laburista ta' kuljum. Franco De Bono jisħaq li anke gażin tal-banda jew organizzazzjoni sportiva timxi fuq il-ġustizzja naturali aħseb u wara partit politiku u kien għalhekk illi l-Eżekuttiv Nazzjonalista kien obbligati li jisma' il-verżjoni tiegħu qabel ikkundannah.